Żgħażagħ bejn 16 u 24 sena temm b'suċċess proġett Erasmus Plus b'isem ta' Empowering Youths in STEM Through the Arts, proġett li permezz tiegħu dawn l-istess żgħażagħ ġew esposti għal numru ta' esperjenzi edukattivi li jikkonċernaw suġġetti STEM, jiġifieri xjenza, teknoloġija, inġinerija u matematika permezz tal-arti. Il-proġett ġie fit-tmiem tlieta wara li kien beda f'Ottubru tal-2020 b'fondi ta' madwar 133,000 euro mill-Unjoni Ewropea u li tmexxa minn 3 ċentri interattivi tax-xjenza fosthom l-Esplora u ċ-ċentri tax-xjenza barranin Nemo Science Center u Cosmo Cassia f'Barcellona, dan b'kollaborazzjoni ma' Inizjament u Aġenzija Żgħażagħ. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, Riċerka u Innovazzjoni Kita Zopparditanti enfasizza kemm investimenti bħal dawn isaħħu l-ħiliet u l-edukazzjoni taż-żgħażagħ fis-soċjetà tagħna. Dawn imbagħad jissarfu f'tisħiħ fis-soċjetà tagħna fil-futur. Dan huwa investiment dirett fil-ħiliet taż-żgħażagħ fejn se jkomplu jtejbu l-ħiliet diġitali tagħhom. Naturalment dal-investiment fiż-żgħażagħ huwa anke investiment fis-soċjetà fejn iż-żgħażagħ mhumiex biss il-futur imma anke huma l-preżent u naturalment dan se jkun ta' benefiċċju għas-soċjetà in ġenerali. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall Fondi Ewropej Chris Bonnet wara sodisfazzjon tiegħu li l-fondi Ewropej komplew jintużaw fi proġetti bħal dan tal-Erasmus Plus biex inħolqu aktar opportunitajiet għaż-żgħażagħ fil-qasam tal-edukazzjoni, xjenza, teknoloġija, inġinerija u matematika. Dalodu ġejna hawnhekk Esplora biex naraw kif l-Esplora li hija aġenzija tal-Gvern ħadmet ma' aġenziji bħala barra minn Malta f'partnership kif ukoll mal-Aġenzija Żgħażagħ huma inizjament biex flimkien wettqu studju dwar kif iż-żgħażagħ tagħna jistgħu jempowerjaw lil xulxin iktar. Dawn intużaw mill-fondi, intużaw fondi tal-framework ta' bejn l-2014 u l-2020. Mis-sena d-dieħla ħanibdew nużaw anke l-fondi issa ta' bejn l-2020 u l-2027 l-ikbar pakkett finanzjarju li ġie allokat lil pajjiżna. Intant iċ-Ċermen Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, Jeffrey Policino Orlando, qal kif permezz ta' dawn it-tip ta' proġetti mhux biss qed tiġi kultivata kultura ta' kurżità xjentifika u ta' kreattività, imma wkoll il-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija qed tifhem aħjar il-bżonnijiet u x-xewqat taż-żgħażagħ. Huwa importanti li titgħallem mill-esperjenzi ta' ħaddieħor u jkollu ngħid importanti wkoll għal ħaddieħor li jitgħallem mill-esperjenzi tagħna. Finalment l-esperjenzi ta' żgħażagħ, partikolarment permezz tal-internet illum huma komuni, cross-cutting illum il-ġurnata minn soċjetà għall-oħra. Dik kienet esperjenza, dak kien proġett finanzjat minn Erasmus Plus funding li rana iktar nitlu fid-dettall f'dak li jixtiequ l-żgħażagħ tagħna sa età ta' 24 sena.